Malta u l-wirt sinjur tagħha ġibdu lajn ta' bosta gazzetti u pubblikazzjonijiet prominenti barranin din id-darba dwar installazzjoni minn artisti Maltin fl-esibizzjoni prestiġjuża u mfittxija ferm tal-Bjannale di Venezia. Fil-Padiljun Malti f'Venezja qiegħda tiġi esebita installazzjoni bl-isem ta' Diplomazija Astuta li tlaqgħet tajjeb ferm mill-eluf ta' nies li żaru l-Bjannale ta' din is-sena. Il-Padiljun ta' Malta jimmaġina mill-ġdid il-kwadru ta' Caravaggio il-tuħ ir-ras ta' San Ġwan il-Battista b'mod fejn it-traċedja u l-brutalità tal-ġustizzjar ta' San Ġwan tiġi esperjenzata fil-preżent bis-saħħa ta' tiżwieqa ta' kreattività, inġinerija, arti u xjenza. Il-gazzetta Ġermaniża Frankfurter Allgemeine fil-paġna li ta' kull sena titkellem dwar l-aħjar arti fil-Bjannale di Venezia semmiet lil Malta u ddeskriviet l-arti meraviljuża tagħha. Il-gazzetta kitbet li pajjiżna bħalma qamel dejjem issopprenta b'dak li jippreżenta. Pubblikazzjoni Taljana bl-isem tal-letteratura ukoll iddedikat paġna dwar l-installazzjoni Maltija u esprimiet sentiment pożittiv ferm dwar diplomazija astuta u l-artisti Maltin. Rivista oħra prominenti bbażata f'Londra, l-Art Review, ukoll tefet għajnejha fuq Malta u analizzat l-arti moderna dwar il-tuħ ir-ras ta' San Ġwan il-Battista. Il-Padiljun Malti ġie inawgurat mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici li saħaq li dan kollu kompla jolli jisem Malta l-fuq anke fejn jidħol il-wirt kulturali. Huwa importanti ħafna li s-settur kulturali jixref l-orizzonti tiegħu barra minn pajjiżna u jitkellem ma' udjenza internazzjonali. U l-Bjennale ta' Venezja huwa propju post li jiġbor fih il-persuni ewlenin fid-dinja kulturali u allura li Malta hawnhekk mal-ġganti, mal-kbar fis-settur kulturali hija pass importanti l-qudiem ħafna. U anka il-livell u l-kwalità illi bija qed nitkellmu dwar dak li rridu nirrakkontaw bħala pajjiż fejn tidħol l-arti u kultura.